Inħoss li issa fil-PBS hemm telqa totali u ħerba sħiħa. Kollox kien sejjer sew iżda minn xarejn tlieta ilu inbidel kollox. Ilni f'dan ix-xogħol aktar minn 40 sena u l-affarijiet li qed jagħmlu mhux sew. F'intervista mal-ġurnal L-Orizzont, id-DJ u preżentatur ta' diversi programmi fuq ir-radju lokali Alfie Fabbri saħaq li u oħrajn ġew totalment abbandonati mill-PBS fl-iskeda l-ġdida tax-Xandir Nazzjonali li mistennija tibda fi ftit ġimgħat oħra. Alfie Fabbri stqar li u oħrajn qed jiġu trattati bla dinjità meta qed ikunu ibbojkottjati mill-iskeda ġdida tal-istazzjoni. Fabbri kienet jitkellem f'isem ix-xandara tax-xandir pubbliku li qed isibu ruħhom f'diffikultajiet kbar minħabba tibdil u intħil fix-xandiri. Jidher li diversi preżentaturi li għandhom snin ta' esperjenza fuq ir-radju lokali spiċċaw f'sitwazzjoni ħażina ħafna. Matul din l-intervista fost l-oħrajn ħareġ ukoll li se jitwaqqaf il-programm l-Aqwa 20 f'Malta preżentat minn Alfie Fabbri innifsu u li kien qed jagħti pjattaforma għall-artisti lokali, pjattaforma li issa jidher li se titneħħa mix-Xandir Nazzjonali. Fabbri spjega li din is-sitwazzjoni inaċċettabbli ġiet diskussa mal-Gvern iżda ix-xandara għadhom sissa mingħajr ebda risposta mill-Ministeru mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Matul din l-intervista Fabbri spjega li din is-sitwazzjoni qed taffettwa wkoll xandara tat-televiżjoni fejn saħaq li hemm ħafna nies irrabjati u li din hija sitwazzjoni nazzjonali li għandha l-appoġġ tal-pubbliku. Ix-xandara qed jitolbu reviżjoni sħiħa tal-iskeda ġdida tal-PBS u li din l-iskeda tibda xahar wara id-data proposta bħalissa.